Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Parti minn triq Tinjef ta' Sliema ġiet imsemmija għall-ewwel sindku ta' din il-lokalità Robert Arrigo li serva wkoll bħala membru parlamentari bejn l-2003 u l-2022 fuq l-10 distrett li inkludi lil ta' Sliema. Arrigo kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u attivist f'dak kollu li hu Slimis u kien waqqaf kumpanija fil-qasam turistiku li kienet ta' servizz għal aktar minn 3 miljun turist f'dawn l-aħħar 40 sena. Bħala persuna pubblika kellu qatt ta' karigi importanti mat-timijiet tal-futbol ta' Sliema Gżira United u dak ta' Neptunes fil-water polo. Is-sena l-oħra sindku John Pillow flimkien mal-kunsilliera f'ta' Sliema qablu biex tinsab triq jew parti ta' triq biex tingħata isem għal Arrigo fejn intażlet parti minn triq Tinje bejn triq Ċensu Xerri u triq Sant'Antnin. Il-Kunsell ħaħseb li l-isem ta' triq Tinje ma jintilifx kompletament minħabba li hu marbut storikament ma' ta' Sliema. Is-sindku John Pillow kien ikkwotat jgħid f'sezzjonijiet tal-medja li hu ta' unur kbir għall-Kunsell li parti minn triq Tinje tissemma għal Robert Arrigo u li dan l-isem ġie approvat mill-awtoritajiet wara l-proċeduri meħtieġa kollha. Sa dan it-tant huwa newsu informat li r-residenti ta' din il-parti ta' triq Tinje qrib Forti Cambridge fejn hemm iżjed minn 350 familja fil-blokkok ta' appartamenti li jeżistu mhux qed jaċċettaw din il-bidla u qed jargumentaw li l-valur tal-proprjetà tagħhom ħajonqos għalkemm dan il-punt qatt ma semma waqt il-protesta paċifika organizzata is-Sibt filgħodu. Ir-residenti qed jisħqu li huma qatt ma ġew ikkonsultati dwar it-tibdil fl-isem ta' triq tagħhom mill-Kunsill Lokali ta' Sliema. Inti tittibdel il-xejdulu l-ID cards, tittibdel l-affarijiet kollha li għandek. Tittibdel pereżempju jekk isiru promises of sale, tittarġa tibdel kollox. Jiena qomt filgħodu sibt numri differenti imwaħlin fuq il-bib ta' barra. Aħna la ġejna konsultati u laqqas milli nista' nifhem laqqas sar pjan jew evalwazzjoni ta' kemm ħajintlaqtu residenti b'din id-deċiżjoni. Aħna l-punt huwa da illi l-liġi stess tajt illi toroq li għandhom xaqsmu mal-istorja ta' Malta ma jistgħux jinbidlu. Overnight bidlunna l-isem. Xogħol qed jgħidu xogħol il-sindku tal-Kunsill ta' Sliema. Ħażin li għamel il-Kunsill u s-sindku li jiddeċidew li jibdlu it-triq Tinje Street għal Robert Arrigo. Dana maħniex qed nipprotestaw għaliex Robert Arrigo. Aħna m'għandna xejn konna anzi offrejna li nagħmlu bus ta' Robert Arrigo. Aħna rridu dialogu. Aħna ipprovajna tul dal-aħħar xahar u nikkuntattjaw lil kulħadd biex nipprovaw ikun hemm dialogu. The point is that you cannot do that overnight without consulting people. The impact is very huge. Maybe the local council have not considered the impact on people. Tibdil f'isem ta' triq joriġina mill-Kunsill Lokali u jintbagħat lill-Kumitat tal-Ismijiet tat-Toroq fejn ikun diskuss u jekk ikun xieraq il-Kumitat imbagħad japprovah. Wara jintbagħat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru għall-approvazzjoni u jkun ippubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern kif sar f'dan il-każ f'Novembru li għadda.